170,000 euro se jintużaw sabiex tissaħħaħ is-sigurtà fil-Kmamar tan-Nar. Dan hekk kif il-Kunsill Malti għall-Arti nieda t-tieni edizzjoni tal-Fond tal-Kmamar tan-Nar li jaħdmu fuq bażi volontarja. Il-Kmamar tan-Nar interessati li benefikaw minn dawn il-fondi jridu joħorġu b'idejat u proposti sabiex jagħmlu xogħol ta' restawru fil-Kmamar tan-Nar, jinvestu fl-infrastruttura u f'makkinarju u apparat sigur. Kull kamra tan-nar li tkun eleġibbli tingħata 5,000 euro. Josef Kamilleri mill-Kamra tan-Nar Santa Marija Mqabba irringrazzja lill-Kunsill Malti għall-Arti tal-li ħaseb fil-Kmamar tan-Nar ta' pajjiżna li għandhom bżonn ħafna sosten sabiex ikomplu jtellu spettaklu pirotekniku. Biex intejbu l-livell tagħna fil-Kmamar tan-Nar bħala saħħa u sigurtà illa għaliex konna naqra qatt qabel ħadd ma ħenna għalina. Issa din nieħdu dawn l-għajnuniet biex nirranġaw il-Kmamar tan-Nar. Kull min jibbenefika minn dawn il-fondi se jingħata wkoll taħriġ tal-ewwel għajnuna mill-Malta Red Cross sabiex ikunu jafu x'għandhom jagħmlu f'każ ta' xi emerġenza. Taħriġ deskritt bħala wieħed essenzjali, kif spjega l-President tal-Malta Red Cross Edward Gruppetta. Għaliex nafu li jista' jkun hemm u kien hemm inċidenti fil-Kmamar tan-Nar fejn nies jistgħu jweġġgħu mela li tingħata taħriġ fejn wieħed ikun jaf x'għandu jagħmel jekk jaqala inċident u wkoll kif jista' wieħed jipprevedi l-inċident, il-persuni ħajħossom iktar komdi biex jekk jaqala emerġenza jkun jafu x'għandhom jagħmlu eżattament li dik il-persuna li tkun involuta fl-inċident. Il-Ministru għall-Kultura u Mbonniċi qal li għat-tieni darba l-Kunsill Malti għall-Arti ħaseb sabiex ikompli jgħin lill-Kmamar tan-Nar li tant jagħtu spettaklu f'pajjiżna bid-delizzju tagħhom. Is-sena l-oħra bdejna l-ewwel fond għall-Kmamar tan-Nar fl-istorja ta' pajjiżna u din hija t-tieni edizzjoni fejn għat-tieni sena qed narġgħu nagħtu għajnuniet lill-Kmamar tan-Nar li jaħdmu b'mod volontarju. Il-Kmamar tan-Nar interessati għandhom jibgħatu l-applikazzjoni tagħhom għand il-Kunsill Malti għall-Arti sa mhux aktar tard mill-14 ta' April. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.